Sistema finanzjarja ħilsa mill-abbuż kriminali u li jkollha reputazzjoni tajba hija ta' importanza kbira għall-ekonomija tal-pajjiż, dan għaliex jinkoraġġixxu investiment barrani li huwa nadif. L-FIU ma jistax jikseb dan waħdu hemm bżonn il-kooperazzjoni u l-appoġġ ta' diversi awtoritajiet oħra u ta' persuni oħrajn li jissorveljaw biex dan isir. Dan ħareġ mill-laqgħa li saret it-tnejn fejn matul l-FIU ippubblika r-rapport annwali tiegħu. F'dan ir-rapport sar magħruf kif is-sena li għaddiet saru 7218 ir-rapport dwar persuni suspettużi, żieda ta' aktar minn 2000 rapport fuq l-2020. Dan fil-waqt li l-Korp tal-Pulizija qassam 8443 rapport ta' intelligence ma' awtoritajiet kompetenti Maltin u internazzjonali u ma' FIUs barranin, żieda ta' 86% fuq l-2020. L-FIU bat lill-Pulizija aktar minn 70 rapport analitiku li indikaw suspett raġonevoli ta' ħasil ta' flus jew finanzjar ta' terrorizmu u aktar minn 400 rapport ieħor b'intelligence addizzjonali. Iżda s'issa mhux magħruf x'qed jagħmel il-Korp tal-Pulizija b'dawn ir-rapporti u jekk hemmx persuni li qed jiġu investigati. Id-direttur tal-FIU kienet Farrugia qal li s-sena 2021 kienet sena oħra ta' sfidi. Dan għaliex l-ewwel 6 xhur involvew xogħol intensiv sabiex titkompla l-implementazzjoni tar rakkomandazzjonijiet kollha magħmula mill-Manval. Huwa fakkar kif matul il-laqgħa plenarja ta' Ġunju tas-sena l-oħra l-FATF iddeċidew li jpoġġu lil Malta fuq il-lista l-griża. Għalhekk fit-tieni nofs tas-sena sar ħafna xogħol sabiex jiġi implementat il-pjan ta' azzjoni miftiem mal-FATF ħalli tiżdied l-effettività fl-oqsma li kienu ta' tħassib.